Claudio Grek li fl-1996 kien instab ħatim il-qorti li falsifika karta tal-identità tal-pulizija għandu kumpanija jisimha Momentum Consult. Din il-kumpanija ta' konsulenza topera minn numru 7 Dragunara Road, San Ġiljan. Mal-kumpanija tal-ex kap tas-segretarjat fil-Ministeru Tostingat hemm jaħdem Jonathan Vella bħala Senior Consultant. Jonathan Vella huwa id-Deputat Chairman ta' Transport Malta illi taqa' taħt Tostingat. Huwa daħal jaħdem mal-kumpanija ta' Claudio Grek f'Mejju tal-2011 meta kien diġà Deputat Chairman ta' Transport Malta. Ostingat kien appunta lil Vella f'Novembru tal-2011. Il-ġurnal kulħadd żvela wkoll li mal-Momentum Consult ta' Claudio Grek hemm jaħdem ukoll Pierre Carabot bħala Senior Consultant. Bejn Lulju 2003 u Lulju 2011, Carabot kien jaħdem bħala Policy Manager fil-Ministeru Tostingat. Carabot kien ukoll Chairman tal-Arms, il-kumpanija li kienet responsabbli għall-iżbalji kbar li saru fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u li kkawżaw eluf tal-menti. Carabot spiċċa minn Chairman tal-Arms meta l-kumpanija u l-Ene Malta ma baqgħux aktar taħt ir-responsabilità Tostingat iżda marru għal Antonio Fenech. Il-ġurnal kulħadd żvela li din l-istorja hija prova ta' xbieki tal-klikka Tostingat PN fejn nies bħal Claudio Grek li huma ħbieb personali Tostingat jibqgħu f'pożizzjoni ta' influenza kbira f'diversi aġenziji u kumpaniji tal-gvern. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grek kien ukoll Chairman tal-Mita li hija l-Aġenzija tal-Gvern għas-Servizzi tal-Informatika u wara li spiċċa minn Chairman huwa baqa' konsulent tal-istess aġenzija.